Il-President tal-Unjin tal-Għalliema Marco Bonnici kien ċar meta qal li l-MUT m'għandix kwistjoni bil-prefabricated classes li qed jintużaw fl-iskola ta' San Pawl il-Baħar. Dan sakemm jitlesta l-bini tal-iskola l-ġdida fil-Awra. Il-kontroversja qamet wara li din il-kwistjoni spiċċat poġġiet fl-arena politika partiġjana mill-kap tal-Oppżizzjoni. Mistoqsi dwar is-suġġett, il-President tal-MUT għalek. Is-soluzzjoni ta' daw il-prefabrikati kienet tajba. Fil-programm Marco Bonnici tkellem dwar kif l-iskola ta' San Pawl il-Baħar kibret brata fenomenali u għalhekk inmeħtieġ li tittieħed din it-tip ta' azzjoni. Sostna li meta bdew jintużaw l-MUT kienet saħansitra għamlet żjara fihom. Tajb ngħidu li aħna ovvjament morna hemmhekk fuq il-post at the time anke meta saru daw il-klassijiet prefabrikati. Il-problema ta' daw il-klassijiet mhijiex is-servizzi li hemm fihom, jiġifieri dawna kif qal il-Ministru. Dawn huma magħmra bil-faċilitajiet kollha. Marco Bonnici qal li l-uniku kwistjoni li jara hi kemm se ddum din l-istruttura. Li inti tuża din l-istruttura biex inti tilqal dak l-influss ta' studenti hija tajba. Kemm ħaddewwemha dik l-istruttura imma? Fil-programm il-Ministru għall-Edukazzjoni għal li hemm impenn li l-iskola tal-Awra titlesta meta għandha titlesta u wkoll jara dawn it-tip ta' klassijiet bħala soluzzjoni temporanja. Hawn il-Ministru Bartolo tkellem dwar l-isfida illi hemm fis-settur li llum hemm inqas kuntratturi illi għandhom għaġġ ta' xogħol tal-Gvern. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.